Kmien it-tnejn wara nofsinhar ingħatat l-aħħar tislima lil Karmenu Buħaġar, magħruf aħjar bħala Nenu. Huwa miet is-Sibt li għadda fl-età ta' 96 sena bil-quddisa tal-funeral issir fil-Knisja Parrokjali tal-Gżira. Preżenti kien hemm il-qraba tiegħu bosta ħbieb, flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat, l-Speaker tal-Kamra, diversi ministri u kif ukoll rappreżentanti tal-Partit Laburista. Deskritt bħala suldat tal-azzar fl-istorja Laburista, Nenu mar il-ħabsa l-ideali tiegħu u ħadem mhux ftit biex l-istorja tal-Partit Laburista tasal għal dik li għandna llum. Waqt l-omelija, il-kappillan tal-Gżira Duncan Tanti spjega kif il-ħajja ma tintemx mal-mewt, dan għaliex wara tibda il-ħajja ta' dejjem. Appella biex nitolbu għal ruħ Nenu biex ma jdumx ma jidħol ħdejn Alla. Duncan Tanti qabbel il-mewt ma' munita b'żewġ tuċuħ. Fuq naħa għandek id-dispjaċir u fuq in-naħa l-oħra miċ-ċavetta lant il-missier. Għallu kolli mill-mistrieħ ta' dejjem, Nenu Buħaġar qed jgħidilna li fil-waqt li hu diġà der quddiem Alla, aħna se nagħmlu l-istess għada pitada. Il-kappillan tal-Gżira temm jgħid li jeħtieġ li nifqu ftit mill-ħajja maġra li qed ngħixu sabiex inkunu nistgħu napprezzaw aktar lil dawk ta' madwarna.